Tnieda Blue Mission Med, programm ta' appoġġ li għandu lan li indirizza tniġġis tal-baħar. It-tnedija saret fil-Kalkara waqt diskussjoni li ġiet organizzata minn Xjenza Malta u li trattat l-isfidi ambjentali li qed jaffaċċja l-Baħar Mediterran u kif dawn jistgħu jinbidlu f'opportunitajiet għall-pajjiż. Fl-attività segretarju parlamentari għaż-żgħażagħ ir-riċerka u l-innovazzjoni Ekita Zopparditanti issaħaq li Malta għandha tibqa' fil-qalba tat-tiġdid fir-reġjun. Ta' spiss nitkellmu dwar l-importanza tal-baħar, speċjalment aħna bħala gżira fil-Mediterran. L-importanza tiegħu fejn jidħol l-ambjent kif ukoll l-aspett kummerċjali u ekonomiku. Sabiex nipproteġu l-baħar hemm bżonn l-ewwel inkunu nafuh. U nkunu nafuh permezz ta' studju u riċerka. Indirizza lil dawk preżenti fost l-oħrajn anki l-President tal-Kamra tal-Kummerċ, William Spiteri Bailey, li fakkar kemm hu bżonn jus li n-negozji jżommu standards ambjentali għoljin. Nemmnu li l-businesses għandhom rwol importanti biex nissalvagwardjaw l-ibħra tagħna tal-Mediterran flimkien ukoll ma' regolaturi u ma' l-stakeholders kollha. Intant waqt it-taħdita ġiet ippreżentata teknoloġija avvanzata li tuża l-mikroalgi kontra tniġġis kimiku. Din ġiet żviluppata fil-Portugal mill-Università ta' Algarve u mill-kumpanija Blue Mater.